37 sena ilu pajjiżna inħalla l-kollox mill-passat kolonjali tiegħu. Mument ferm importanti għal poplu Malti li ma baqax jiddependi fuq il-ħakma tal-barrani u kiseb ħelsien militari, ekonomiku u politiku. Il-ħamis filgħodu pajjiżna fakkar din il-kisba permezz ta' ċerimonja quddiem il-monument tal-ħelsien fil-Birgu. Folla mdaqsa ta' nies entużjasti nġabret fil-Birgu biex issegwi ċ-ċerimonji uffiċjali ta' jum il-ħelsien li bdiet bil-wasla tal-banda u l-kontingent tal-Forzi Armati ta' Malta quddiem il-monument tal-ħelsien. Akkumpanjati bid-daq tal-innu Malti għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu waslu l-President ta' Malta Mari-Louise Coleiro Preca, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Flimkien huma telaw it-tela li twassal għall-quċċata tal-monument tal-ħelsien. Mal-wasla fil-quċċata mbagħad indaqqet il-fanfarra u saret għejjid tal-bukketti tal-fjuri quddiem il-monument. Monument li jfakkar ġrajja ta' poplu li jażel li jieħu rajħ fidejh u minn hemm il-quddiem qatt ma ħares lura.